Din ir-rabja u tiħta qalb tista' ddawwar affazzjoni biex turi li ma tistax taċċetta dan il-gvern li qed jisraqlek il-kwalità tal-ħajja. Hekk saħaq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'intervista li saritlu minn Robert Cremona waqt il-programm NetLife. Il-ħadd għandek opportunità. Flok tgerger fuq Facebook bil-messaġġi, bil-posts. Flok tgerger fit-telefonati li ċempel fuq ir-radju tagħna. Flok tgerger mal-ġara u tgħid kif xbajt. Flok tgerger ma tal-familja. Int din ir-rabja, din it-tieħ ta' qalb tista' ddawwara f'azzjoni billi l-ħadd tkun magħna biex inti turi li ma tistax taċċetta iktar dan il-gvern li qed joppressak, dan il-gvern li qed jisraqlek il-kwalità tal-ħajja, dan il-gvern illi qed jgħaddi u jibqa' dejromblu minn fuq kulħadd. Saħaq li n-nies huma rrabjati jekk kif qed jaraw il-pajjiż sejjer lura bil-gvern immexxi minn Robert Abela li ġab kostruzzjoni bla rażan, mediċini out of stock, kif ukoll nuqqas ta' investiment fl-edukazzjoni. Bernard Grech qal li hemm diversi karigi importanti fosthom dawk tal-Ombudsman u l-Kummissarju għall-Istandards li għad irid jiġi deċiż min se jieħu din il-kariga. L-Ombudsman tajjeb suppost li diġà nbidel u għadu qiegħed hemmhekk jistenna sakemm ikollu replacement. Filwaqt illi il-Kummissarju tal-Standards spiċċa terminu issa sejjer ukoll jekk mhux diġà telaq biex jibda rwol ieħor ġo istituzzjoni Ewropea u m'hemmx replacement. Jiġifieri għandna istituzzjoni importanti f'pajjiżna illi ma tistax tiffunzjona għaliex m'hemmx min imexxiha. Kummissarju tal-Standards fi ftit ta' ġranet oħra mhux se jkollna f'pajjiżna. Sadana fi żmien meta jkollna Robert Abela jgħidilna li l-istituzzjonijiet qegħdin jaħdmu. Stqar li l-PBS għadu qed ikollu rapportaġġ zbilanċjat fejn saħansitra anke idawru l-aħbar. L-istituzzjonijiet f'pajjiżna ma jiffunzjonawx. U parti essenzjali minnha jew għax hemm intħil minn Robert Abela bħal pereżempju l-PBS li jirrappurtaw b'mod zbilanċjat u b'mod manipulat kultant anke biex ibidlu l-aħbar. Kultant anke biex ibidlu l-aħbar. Tajjeb, bħal pereżempju x'qal il-Kummissarju tal-Standards ibrat lula. Mela brat lura l-Kummissarju tal-Standards qal illi hemm bżonn replacement u hemm bżonn illi iż-żewġ naħat bla dubju Robert Abela u jien nikkoperaw biex ikoll hemm suċċessur. Taf kif irrapportawha it-TVM, il-PBS, irrapportawha li skont huma il-Kummissarju tal-Standards qal illi jien għandi nkun aktar flessibbli biex naslu. Rapportaġġ għarriqi. Ara naqra. Liema flessibilità jistenna minn għandi meta jien li nikteb lill-Prim Ministru issa ix-xhur biex niltaqgħu ħalli niddiskutu. Bħalissa ilna issa għal ħafna xhur minn ħafna qabel l-elezzjoni mhux qed issir diskussjoni xejn min se naħtru Ombudsman jew Kummissarju tal-Standards. Giulia Falzon għal Net News.